Triq Santa Marija li twaslek għaż-żona tal-Qbajjer f'Marsal Forn Għawdex ingħatat wiċċ ġdid b'valur ta' madwar 150,000 euro. Dan sar bħala parti minn investimenti oħra fl-infrastruttura tal-lokalità li laħqu l-15 miljun euro. Il-Ministru għal Għawdex Klint Kamilleri qal li din it-triq kienet ilha minsija u għaċċana għall-intervent infrastrutturali. Iżda issa residenti u kull min iżur l-inħawi għandhom triq aħjar kif jixraq. Dan ukoll ikompli jikkumplimenta mal-investiment li hemm għaddej bħalissa fuq il-waterfront ta' Marsal Forn kif ukoll ma' dak li diġà lest ġewwa l-Menqa, però aktar minn hekk fil-jiem li ġejjin ukoll ser nibdew it-triq li mir-Rabat twassal għal Marsal Forn u li mix-Xara wkoll twassal għal Marsal Forn. Dan kollu se jsir b'investiment globali ieħor ta' madwar 10 miljun euro.